Bħalissa fatta lokalitajiet f'pajizna d dejl ġbita l-feature film blisem classified. Grazzi għal din il-produzzjoni aktar minn 5 miljon euro se jitħluf l-ekonomija maltija. F'dan il-film bħala krun si bu jahdmu 109 li l-inkludu 86 Malti u 23 oħra -malti, mux Maltin. L-atturi principali fi Classified huma Aaron Eckhart li niftakruh b'mod partikolari fil-film The Dark Knight u Sally u Tim Roth t-fost toħrajn fl-imkien ma' 600 tekstra. Il-Komissjoni Maltija għal Films tajm b'mod konkret kem professionalment u anki finanzjarju li l-produtturi tal-films. Tkellimna ma' l-Komissarju tal-films, Johan Grek, li saha fu' kem huwa importanti li f'Malta ikomplu ġejjin aktar films ta' fama ħalli aktar Maltin jaħdmu f'dan il-qasam. Barra minnek, bek pajizna ikun jista jkompli għattira aktar produzzjonijiet. Għabel li kien film, kienet jtkun hol mal jiem. L-lum, għaparti il-produzzjonijiet lokali, lokali li jtjina għadmu f'pajizna, din hija produzzjoni li ġiet f'pajjiżna. edna raw għaktar nisina għadu maħna, u għedin komplu nħarġu għom. Għax bek, nkunu nissa aktar films l Rridu għaktar suċess għal-industrial films, għaktar suċess għal-pajizna. Waqt zjara fuq is sett tal-film li kienet jinġibet taħt il tal-Belt Valletta, il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo tkellem fuq il-ġejjieni ta' pajjiżna f'dan is-settur. Għal xar ieħor qegħdin naraw produzzjoni oħra f'pajjiżna fejn jidher li l-industrija tal-films hija waħda l qiegħda taħdem u waħda l toffri l-opportunitajiet lil mijiet ta' persuni Maltin sabiex ikunu huma wkoll parteċipi f'din l-industrija hekk eċitanti importanti għall-pajjiżna. Dan kollu jibni fuq dak li għamilna fi żmien li għadda u qed naraw li għasnin li ġejjin inkomplu nibnu fuq dawn is-suċċess sabiex din l-industrija tkun verament an economic powerhouse għal pajjiżna.